Mela misna naqraw mill-Vanġelu skont Mattew, parti mid-diskors ta' Ġesu, meta bagħat lill-dixxipli tiegħu biex ixandru il-saltna ta' smewwiet. Jgħidulhom hekk għalhekk tibżgħux minnhom għax xejn mhu motti illi mhux se jkun żvelat u moħħbi li mhux se jkun magħruf. Dak li ngħidilkom fid-dalma għejduh fid-dawl. U dak li tisimgħu impespes fil-widna ipproklamawh minn fuq il-bjut. U tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem imma ma jistgħux joqtlu r-ruħ. Imma ibżgħu aktarx minn dak li jista' jeqred kemm ir-ruħ kif ukoll il-ġisem fl-infern. Żewġ għammiela ma jinbijawx assarju. Frattant wieħed minnhom ma jaqax mal-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Imma saħansitra x-xagħar ta' raskom u kollu magħdud. Għalhekk tibżgħux. Intom tiswew iżjed minn ħafna għammiela. L-aħwa din hija l-kelma tal-Mulej. Amen. Missier ta' smewwiet nitolbuk sabiex tagħtina l-mħabba speċjali għall-kelma tiegħek, il-kelma li ħarġet minn fommok, il-kelma li bija ngħixu u nitmantew fil-fidi tagħna. Nitolbuk Mulej biex il-ħin ta' issa nużawh bħala okkażjoni sabiex nikbru fil-fidi, sabiex inkunu stabiliti u preparati aħjar għal ġejjieni, kif aħna Mulej nfittxu li naqduk, nfittxu li nuru mħabbitna lejk bħalma inti ħabbejtna l-ewwel. Int Mulej żortna ġejt fostna bħala is-Salvatur, kont miċħud, kont irroftat u inti fżajtna li aħna wkoll nistgħu nippretendu biss li nirċievu l-istess trattament minn uliet id-dinja. U għalhekk nitolbuk Mulej biex tiffortifikana fl-ispirtu ġewwieni tagħna u nitolbuk sabiex il-kelma li se nisimgħu isservina bħala nutriment għar-ruħ tagħna. Dan nitolbuh għall-glorja u s-seb tiegħek. Amen. Dan ismajna huwa parti minn diskors itwal ta' Sidna Ġesu fejn qiegħed jagħtina tagħlim kif għandna nittrattaw man-nies tad-dinja aħna li rċevejna dan il-mandat di l-ordni illi inxandru ngħidu lil ħaddieħor dwar is-saltna ta' smewwiet illi Ġesu stabbilixxa fostna fuq l-art. Meta der fostna der bħala s-sultan. U lin-nies qalilhom mill-ewwel sabiex jindmu u jemmnu l-Evanġelju għax is-saltna ta' smewwiet orbot. U allura Ġesu meta bagħat u allura jibgħat lilna dixxipli tiegħu ma provax ipenġilna xi stampa idillika, stampa li se nagħtaw xi merħba speċjali mid-dinja bħalli kieku iwa lilkom konna qegħdin nistennew għajdulna. Infatti jgħidilna hija ħalbatkom bħal naċ fost il-pub. U ikompli ipenġilna xenarju fejn jgħidilna qogħdu attenti min-nies il għaliex qatt jitilqukom fil-kunsilli, se jarrestawkom, isawtukom. Anke nies tal-istess familja tagħkom jittradukom u jikkawżaw illi tingħataw il-mewt. Tkunu mibgħudin minn kulħadd minħabba f'ismi. U allura aħna li qegħdin nisimgħu tad-diskors ngħidu mamma mija jaqbilli inżomm fommi magħluq, jaqbilli ninħeba f'xi kantuniera fejn ħadd ma jarani il għaliex jekk ħanipprova nitkellem, jekk ħanipprova nevanġelizza ħawwaq ġebla fuq saqajja. Se jiġrili l-ħsara żgur. Frattant Ġesu hawnhekk issa irid jagħtina inkoraġġiment. Irid jagħtina faraġġ u iva hemm in-naħa kera, in-naħa sewda minħabba li n-nies huma midinbin u edewa Alla, meta ħammorru nkellmuhom dwar il-ħtieġa tal-indiema li jeħtieġ iduru lura li Alla u jitilqu l-idoli tagħhom sabiex jaqdu u jaduraw l-Alla ħaj u veru li ħalaq is-sema u l-art. Li huwa ġust u ma jifrankajiex il-ħżiena, ovvjament għandna bżonn li nkunu iffortifikati fina nfusna u nkunu inkoraġġiti għax altrimenti
meta nafu dwar din il-persekuzzjoni, u qiegħda tiġri din il-persekuzzjoni, qiegħda tiġri mad-dinja kollha, kull fejn hemm evanġeliċi bħalna, it-trattament tagħhom ħafna drabi tqis Malta li hija pajjiż stabbli fejn għandna l-libertà tal-kelma, m'għandniex garanzija li ħatibqa' din libertà tal-kelma u tal-espressjoni, m'għandna ebda garanzija. Tajjeb? U kien hemm pajjiżi li kellhom din il-libertà u tilfuha, u allura il-Knisja ovvjament se tkun mibgħuda, se tesperjenza roftiment u oppożizzjoni min-nies tad-dinja. Aħna għandna ħabta nibdew naqtaw qalbna, naħsbuha għandniex nitlu f'dan il-konflitt għax min irid ifittex il-gwaj bidejh, min irid ifittex it-trabil bidejh. Tajjeb? Min irid joħroġ għonqu għal taħt il-mannara. Għaliex hekk iridu kunu realistiċi u x'vera. Frattant Ġesu joffrilna faraġġ u dana li meta Ġesu huwa l-għalliem per eċċellenza. Il-realtà jgħidilna kif inhi. Kif inhi. Imma ukoll jagħtina inkoraġġiment. Mhux u ma ġara xejn, mhux dak it-tip ta' inkoraġġiment. Ma jagħtina raġunijiet validi, raġunijiet importanti, raġunijiet li messna li nżommuhom fil-memorja tagħna, kull meta aħna jew qegħdin fuq il-post tax-xogħol, jew qegħdin nkellmu lit-tali, jew b'xi mod qegħdin inwasslu l-bxara tajba lin-nies, irridu nifhmu li hawnhekk f'seba' sentenzi li qrajtilkom. 7 sentenzi. Ġesu 3 darbiet jgħidilna la tibżawx. Mela, il-tema hija evidenti, hija ovvja. F'dal rajtilkom Ġesu qiegħed jgħidilna biex ma nibżawx. Għaliex meta nisimgħu dwar il-persekuzzjoni, dwar il-possibilità li anke nirċievu l-mewt minħabba il-fedeltà tagħna lejn sidna u l-imgħallem tagħna, tajjeb, hemm bżonn illi nisimgħuha dil-kelma. La tibżawx. U qegħdin nisimgħuha minn fom Ġesu li huwa s-sit tal-ħolqien, li huwa s-sit sovran fuq kollox. Tajjeb, u tibżawx għaliex meta nibżawx jiġrielna nippettrifikaw ruħna. Nifriżaw. Il-biża iġibek f'pożizzjoni li inti tibqa' ma tagħmel xejn. Bħal dak minn għalija il-fenek jekk taqbdu bid-dawl tal-karozza bil-lejl qed jaqsam it-triq. Tajb tant jibża illi jifriża. U allura il-karozza tibqa' dejjem fuq. Il-biża iwasslek għal ħsara kbira. Infatti Edmund Burke jgħid li s-sentiment l-aktar effettiv biex jisraq lill-moħħ mill-qawwa biex jaġixxi u jirraġuna huwa l-biża'. Għandna ħafna sentimenti aħna nistgħu nibżgħu, nifirħu, nitennew, nkunu diżappuntati, però il-biża' itelliflek l-abbiltà li taġixxi, li tieħu azzjoni ġifieri u wkoll li tirraġuna. Mara li tibżam il-wirdien, per eżempju, raġel jista' jibżam il-wirdien, tilef ir-raġuni. X'inhi r-raġuni? X'jista' jagħmellek il-wirdien? Imma tilef ir-raġuni. Il-biża' kapaċi jkun tal-biża'. U aħna li Ġesu iddikjaran aħna il-melħ u d-dawl tad-dinja kapaċi li dak id-dawl impoġġuh taħt mod, taħt dan il-basket biex ma jiddix. Għaliex ovvjament inkunu qegħdin nibżgħu. Forsi b'xi mod jew ieħor smajtu dak li darba qal il-President Amerikan Roosevelt meta qal l-unika ħaġa li misna nibżgħu minnha hija l-biża' infisha. Meta jekk hemm xi ħaġa illi rridu nibżgħu minnha hija proprjament li nkunu nies beżżija. Ġesu għandu raġun jgħidilna għal 3 darbiet tibżgħux. U kull darba jagħtina raġuni. Kull darba jagħtina raġuni soda sabiex ma nkunux assedjati mill-biża'. L-ewwel nett,
L-ewwel raġun li jagħtina tibżawx għax iż-żmien qatt jagħtina raġun. Iż-żmien qatt jagħtina raġun. Vers 26 jgħidilna għalhekk tibżawx minnhom, tibżawx min-nies jiġifieri, għax xejn mhu motti li mhux se jkun żvelat, li mhux se jkun muri jiġifieri, u moħħbi li mhux se jkun magħruf. Bħalissa is-sitwazzjoni hija pjuttost li il-dixxipli ta' Ġesu huma kkalpestati, huma majra, huma emarġinati, ħadd ma jagħti kasom u d-dinja xi trid l-għalliema folots li jippreżentawlhom tagħlim biex jarxilhom widnihom, biex iħossuhom tajbin fid-dnub tagħhom. Ovvjament dawn in-nies jintlaqgħu, jingħataw merba u għandhom following tremenda. Però Ġesu jgħidilna tibżawx għax iż-żmien qatt jagħti raġun lilna. Il-każ ta' Noè da 120 sena jibni l-arka. Dak iż-żmien kien jgħixu ħafna. U 120 sena mhux biss jibni ma wkoll jippriedka l-ġustizzja. Kien qiegħed ixandar il-biża' Alla lin-nies. U kemm min jaf kemm irredikolawh, min jaf kemm żebilħuh, ħadd minnhom ma daħal fl-arka miegħu. Ħadd minnhom li fil-familja tiegħu. Min kellu raġun? Fil-aħħar tal-mazzita ngħidu aħna issib isbiba. Ġesu qed jgħidilna tħarsux fis-sitwazzjoni immedjata. Ftakru illi mar-ritorn ta' Kristu Alla se jagħti raġun lilkom. Intom li tkunu misjubin fuq il-leminija tiegħu. Bħalissa aħna majra, ikkalpestati, Alla jiżvela min huma niesu ta' bilħaq. Min huma niesu ta' bilħaq? Il-miksubin u l-maħbubin tiegħu. Din l-iskrittura tgħidilna kemm il-darba illi qatt jasal dak il-jum imbierek fl-avvent glorjus ta' Kristu fl-aħħar jum meta Ġesu jiġbor il-tiegħu. Ġesu jafhom il-tiegħu u dawk li ma tiegħu ifittxu li jkunu fidili lejh mingħajr ma jippruvaw jinnamraw mad-dinja jew ifittxu l-approvazzjoni tagħha. Kolossin 3 vers 7 jgħidilna meta Kristu li hu ħajjitkom ikun manifestat u meta jirritorna, imbagħad intom ukoll se tkunu manifestati miegħu fil-glorja. Ekku, Alla qatt jurina li dawn huma uliedi, dawn huma n-nies vera tiegħi. Bħalissa il-dinja taqlaqna minn kull tip ta' laqa, minn kull tip ta' tagħjir. Pawlu jgħidilna meta Kristu jidher imbagħad intom ukoll kunu manifestati miegħu fil-glorja. Mela m'għandniex għalfejn nkunu intimidati jew neħbew frokna, le. Id-dover tagħna rridu nibqgħu nagħmluh. Aħna ħabbara tal-kelma. Ma jfissirx li kollha kemm aħna predikaturi, le. Mhuwiex lan tagħna. Ma kollha għandna ħalq biex bil-mod tagħna, bl-istil tagħna, bl-abbiltà tagħna naqsmu ma' ħadd ieħor tajjeb kif Alla hekk ħabb id-dinja illi ta' l-ibnu bħala Salvatur sabiex kull min jafda fih. Dak li miet għal dnubietna u kien imqajjem ma' ġustifikazzjoni tagħna ikun salvat. Ikun jidħol f'xirka u fi ħbiberija ma' Alla. Ismewtu l-art jgħaddu l-aħwa. Id-dinja kif nafuha bħalissa qatt tgħaddi imma il-kelma ta' Kristu ma tgħaddix. Għalhekk jgħid illi dak li jgħidilkom fid-dalma ejduh fid-dawl. Iżommuhx għalikom. Dak li tisemgħu impespes fil-widna italgħu fuq il-bejt u x'għandruh minn hemmhekk. L-istampa hija ċara. Iżommuhx għalikom. Għax din hija l-verità ta' Din hija l-verità ta' Alla. It-torċa tal-verità jeħtieġ li tibqa' mixgħowla ħalli iddawwal id-dlam. Ir-raġunament huwa wieħed sempliċi. Emmint, allura tkellimt. Kull min jemmen il-bxara tajba tant tqanqlu, tant tferħu illi isiba impossibbli illi jżomma għalih innifsu. Iva, meta ħanitkellmuha f'soċjetà li hemm dalma. Pawlu jiddeskrivija bħala soċjetà perversa u adultera. Adultera għax mhijiex fidila malla l-ħallieq tal-bniedem.
li telqitu lil Alla. Frattant rridu nibqgħu nesprimu il-verità bil-qlubija. Il-motto tal-Valdiżi dawn kienu nies, speċjalment fl-Italja, qabel ir-riforma mill-Medju Evu, kemm dan il-Valdiżi li taw xhieda tajba għal verità tal-Alla. Minkejja l-persekuzzjoni qalila tal-Knisja Kattolika Rumana, kienu jxandru l-Vanġelu, nies sempliċi, nies ħafna minnhom foqra. Il-motto tagħhom kien lux lucet in tenebris. Id-dawl jiddi fid-dlamijiet. Lux lucet in tenebris. Għaliex m'għandux ikun il-motto tagħna wkoll illum il-ġurnata. Kemm nisimgħu ħmerijiet u każijiet fuq il-medja kemm barax sħiħin kollu. Għaliex m'għandix aħna li għandna il-verità, aħna li Alla salvana bil-kelma tal-grazzja tiegħu, għaliex m'għandniex ngħaddu għal ħadd ieħor. Speċjalment meta nafu illi żmien qatt jagħtina raġun. Il-Malti jgħidilna mi jitħaq l-aħħar, jitħaq l-ħajar. Mi jitħaq l-aħħar, jitħaq l-ħajar. Il-verità hija immortali. Il-verità ma tmutx. L-errur imut, l-isbal imut. Il-verità hija immortali. Jekk għandna teżor tant imprezzabbli, għaliex m'għandniex ngħaddu għal ħadd ieħor, dik l-ewwel raġuni. It-tieni raġuni. Tibżawx għax il-bnedmin għandhom poter limitat kontrina. X'jistgħu jagħmluna, xi ħsara jistgħu jagħmluna, jistgħu jagħmluna xi ħsara, imma ħsara limitata. Hija ħsara limitata vers 120 jgħidilna tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem imma ma jistgħux joqtlu r-ruħ. Il-bniedem vera huwa ruħ. Illi tagħammar f'ġisem illi Alla jallimna illi għad ikun hemm qawmien ġenerali tal-bnedmin kollha. Ġesu fiġ-Ġwanna 5 jgħid illi dawk kollha li huma fil-oqbra għad jisimgħu l-leħen ta' bil-bniedem u jqumu, dawk li jagħmlu t-tajjeb għal qawmien tal-ħajja. Dawk li jagħmlu l-ħażen għal qawmien tal-kundanna. Issa il-bniedem jista' iweġġana filli iċaħħadna mill-ħajja fiżika tagħna ta' bħalissa. Jekk jiġrilna hekk ikun il-jum tal-premjazzjoni tagħna, vera? Issa ovvjament hawnhekk id-dinja kwistjoni ta' fidi. Jekk verament nemmnu il-kelma mqazza Alla, il-Bibja tgħallem illi il-bniedem jibqa' jgħix wara il-mewt. Jew fil-kastig tal-infern, jew inkella fit-tgawdija Alla fil-ġenna. Infatti, Rivelazzjoni 20 fejn jitkellem illi dawk li kienu spiċċaw brasu maqtuwa minħabba x-xhieda ta' Ġesu. Jew maqtula, jgħidilna dawn għexu u saltnu ma' Kristu 1000 sena. Ġifieri, dawk li bħalissa u f'ħafna pajjiżi illum il-ġurnata, Kristjani bħalna qed jiġu maqtula. Qed imutu martri. Ma jissemmewx fuq il-medja imma hemmhekk qegħdin. Hemmhekk qegħdin. Il-bniedem qiegħed joqtolhom, però immedjatament mal-mewt jgħixu, ir-ruħ tagħhom tibqa' tgħix u ssalta ma' Kristu għal 1000 sena. John Jowett nasib jiena esprima il-sentiment tagħna u twemmin tagħna meta qal il-mewt mhix il-mewt. Il-mewt mhix it-tmiem. Biss bidu ġdid. Il-mewt mhix sitt id-dar. Biss bewwieba max-xadba tas-sultan maħtura biex tiftaħ ix-xadba u tħalli lil mistiedna tas-sultan jgħaddu għal jum etern. Propjament kif qal l-Apostlu Pawlu wkoll vera. Għalija li ngħix wa Kristu u li mut waqlih. Vera nemmnu għadin jew le? Għax meta se inwasslu l-bxara tajba l-ħadd ieħor u nafu li hemm il-periklu u l-aktar li jistgħu jagħmlulna hija li jisparawna, joqtluna. Li mmutu waqlih. Tajdu l-allura melax ma mmutux. Il għaliex kif smajna l-erba li għaddew, aħna l-mifdija tal-mulej, għal ma nixta nafusna.
Mhux jien li nikmanda. Sidi li jikmandani u hu li tani l-ħajja u biss għandu d-dritt li bħalma tajjeli joħodilu wkoll. L-Apostol Pawlu ta' bil-ħaqqa li ngħixu għal Kristu li mmutu għaqlieħ. Imma jkompli jgħid imma li nibqa' hawn fil-ġisem jaqbel lilkom huwa ta' vantaġġ għalikom Filippin biex inkompli nservikom u nagħallimkom ġifieri fil-frattemp sakemm għadna f'dan il-ġisem għandna xogħol x'nagħmlu. Għandna ministeru x'inwettqu. Ta' bil-ħaq iva meta mutu huwa jum il-gradwazzjoni tagħna. Imma bħalissa għadna għad fadal ħidma x'inwettqu għal sidna. Dak għandu jkun ir-raġunament tal-Kristjan matur. Min jemmen fil-qawmin glorjus u jaf il ħajkun fuq in-naħa tal-lemenija, l-lemenija tas-sultan jasal biex jisfida kull oppożizzjoni. Jisfida kull oppożizzjoni. L-iskrittura tkellimna dwar nies illi kienu torturati bil maċċettawx il-ħelsien sabiex jiksbu għawmien aħjar. U oħrajn għaddew minn esperjenza ta' tajjir u swat u aktar soffrew ktajjen u proġinerija, kienu mħaġrin, isserrati biċtejn, inqatlu bis-sejf, iduru fiġ-ġlud tan-naċ u fiġ-ġlud tal-mos, indiġenti, oppressati, immaltrattati. Dan huma nies illi bħalna emnu falla fl-antik u għaliex għaddew minn din l-esperjenza tal-waħx il għax kienu jemnu f'qawmien aħjar, f'ħajja aħjar. U allura iva il-bnedmin jistgħu jagħmlu l-ħsara, però il-seta tagħhom kontrina hija ta' bilħaq limitata. Il għax fl-aħħar mill-aħħar min hu ta' Kristu u fi Kristu u il-vera rebbieħ. Il-Bibja tgħidilna li aħna konsidrati bħala nies meħudin għall-biċċerija ma f'dan ħwejjeġ kollha, aħna aktar minn rebbieħa permezz dak il-ħabna, aktar minn rebbieħa. Fajna id-dinja nidru poveri, nidru dajfa, nidru vittmi, imma le. Fir-realtà aħna aktar minn rebbieħa permezz dak il-ħabna. Forsi dan l-ispirtu tal-martri llum tlifnieh. Meta nsemmuhom il-martri, Meta? Imma l-istorja tal-Knisja ta' Kristu hija storja tal-martri. Storja ta' nies li kienu fidili, li emnu ta' bilħaq li imqar jekk ikunu maqtula. Il-ħajja li hemm tistennihom hija bil-wis aħjar. Ma nistgħux nitgerxu u naħsbu li aħna vittmi tan-nies jew taċ-ċirkostanzi. Ġesu ma jridniex naħsbu hekk. Ġesu jridna naħsbu illi mhux minn nies għandna nibżaw. Tibżawx minnhom jgħidilna. Ibżaw aktarx minn dak li għandu s-seta illi wara jkun qatel jixħed ukoll fl-infern. F'kelma waħda, ibżaw minn Alla. Ibżaw minn Alla. Huwa l-biża li jirregola u jpoġġi f'postu kwalunkwe fattur ieħor. Spurgeon, il-predikatur Ingliż, jgħidilna il-qaddisin huma deskritti bħala jibżaw minn isem Alla. Huma ejjiema reverenti, ġifieri l-Alla iqimuh b'riverenza. Għandhom timenza mill-awtorità tas-Sid. Jibżgħu joffenduh, iħossu x-xejn tagħhom quddiem l-infinità u l-qdussija tal-Alla. X'inhi l-biża' tal-Alla? Illi inti tant tali meta toffendih l-Alla, tant iħobbok. Illi toqgħod attent, toqgħod b'sebgħinejk illi iva tibqa' taħt id-bissima ta' fommu. Biża' tal-Alla jfisser li titkexkex mid-diżapprovazzjoni tal-Alla. Mill-naħa l-oħra li tkun xewqan għal favur tiegħu fuq il-ħajja tiegħek. John Brown, teologu Ingliż, jgħidilna il-biża' tal-Alla huwa illi napprezza u nistma' id-bissim tal-Alla bħala aħjar mid-bissim tal-bnedmin. In-nies jistgħu jitbissmulna u tafu kif n-nies għandhom ħabta li għal wiċċ jagħmlu kollox. Ma naqgħux għal-tattika tagħhom. Rridu aktarx li konna tbissima tal-Alla. John Brown kompli jgħidilna illi aħjar
il-biża' Alla huwa napprezza u nistma' tbissim Alla bħala aħjar mid-tbissim tal-bnedmin. U d-dispjaċir Alla bħala ikbar mid-dispjaċir tal-bnedmin. Il-biża' Alla ikeċċi minn qalbna kwalunkwe biża' ieħor. Jekk ta' bilħaq nibżgħu minn Alla, ma nibqgħux nibżgħu min-nies. Ma nibqgħux nibżgħu x'jista' jiġrilna u noqogħdu nħammu u nivvintaw xenarji ġo moħħna. Ibża' minn Alla. Ibża' minn Alla. U jkollok l-aqwa arma biex inti anke tisfida d-dinja bl-inkredulità tagħha. Grigor Nazianzenu fis-seklu 4 jgħid l-unika ħaġa li realment imista nibżgħu minnha hi li nibżgħu minn kwalunkwe ħaġa aktar minn Alla. Jekk qed tibża' minn kwalunkwe ħaġa aktarx minn Alla, ħażin. Rridu nibżgħu minn Alla. Pietru għandu istruzzjoni tajba ħafna fuq hekk fejdilna aħna fil-konfront tagħna mad-dinja jgħidilna minu dak li jagħmlilkom id-deni jekk tkunu mħeġġin għat-tajjeb. Imma mqar jekk ikolkom tbagħtu minħabba l-ġustizzja. Imberkin intom u tibżgħux mill-intimidazzjoni tagħhom lanqas tkunu iddisturbati. Ma nix għalfejn inkunu mfixkla mit-teddid jew il-ħars ikraħ tan-nies. Ma qazzu lil Kristu bħala sit fi qlubkom preparati dejjem biex toffru difiża ta' il-kull min jissupplikakom biex tagħtuh kont għat-tama fikom. Madankollu għamlu dan bil-manswitudni u bir-rispett. Iva, in-nies kapaċi jitkellmu kontrina, però meta aħna bir-rispett kollu nagħtuhom il-raġuni tat-tama tagħna għalfejn ngħixu hekk, għalfejn aħna iva rridu ngħixu għal glorja u s-seb ta' Kristu, dana nkunu kapaċi nagħmluh mingħajr biża'. Tikom l-aħħar raġuni għala m'għandniex għalfejn nibżgħu. Tibżgħux għax tinsabu taħt il-ħarsien t'Alla u tiswew ħafna għalih. Raġuni ħelwa, raġuni għażiża. Iva, fir-realtà aħna ninsabu taħt il-protezzjoni ta' Alla. Vers 29 jgħidilna żewġ għammiela. L-għammiel huwa dal-asfur tal-bejt li tant huwa komuni f'Malta, anke probabbilment f'Iżrael kien komuni ħafna. Żewġ għammiela ma jinbijawx assarju, frattant wieħed minnhom ma jaqax mal-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Imma saħansitra x-xar ta' raskom u kollu maħdud. L-ewwel nett, Alla jaf bid-dettalji kollha tagħna. Affarijiet li forsi għalina nfusna jidhru irrelevanti avolja huma tagħna, pereżempju min minna jimpurtah kemm għandu jew fadallu xar fuq rasu. Min minna jimpurtah? Min minna jiġi f'moħħna biex jgħod? U frattant Ġesu jassigurana illi kull xara, ġifieri din hija vera kważi tidher bla sens. Mar Alla kollox hu magħruf. Ibda mill-sitwazzjoni fl-Ukrajina, spiċċa sal-iċken dettall tal-għadd tax-xar ta' rasek. Impressjonanti kif Alla għandu fil-kontroll tiegħu kull avveniment, kull sitwazzjoni b'mod assolut. M'hemm xejn diffiċli għal Alla. Għandna dan is-sens ta' tranquillità, ta' serenità illi aħna ninsabu taħt lid ħanina t'Alla li qed joħsibna, qed jindokrana, qiegħed jassess fuqna u huwa missier omnipotenti illi l-qawwa tiegħu ma titqiesx. Huwa missier omnixjenti illi jaf kollox dwarna, jaf it-tul u l-kruċ tagħna, jaf ħsibijietna mill-bogħod, jaf il-biżgħat tagħna. Għandna da sens ta' Alla benevolenti illi kapaċi u attwalment iva
juħsibna. Ġesu jgħidilna għasafra tal-bejt. 2 kienu jinbijaw assarju munita ta' dakinhar. Illi bejn wieħed u ieħor dejjem iridu ngħidu, tajjeb, mela għasfur tal-bejt dak iż-żmien kien jinbih €1.25. Menija. Kienu jixtruhom probabbilment biex iżommhom fil-gabbjetta bħala pezz. Pett irħis, tajjeb, ma tantx joħodlok ikel. Ġesu qed jgħid, għasfur tal-bejt jinbih €1.25. U frattant wieħed minnhom, kemm hawn biżbilju ta' għasafra tal-bejt. U għasafar u tjur oħra. Imma wieħed minnhom ma jaqax mal-art. Ara kemm huwa delikat, kemm huwa tajjeb fl-għasfur tal-bejt, fejn imorru meta tkun xi maltempata. U kif ma jiżirħux, ma jmutux bil-kesħa dawn il-kreaturi ċkejkna ta' Alla. U wieħed minnhom ma jaqax mal-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Huwa missierkom, Alla huwa missierkom. Għad irrealizzajnihom dawn ħwejjeġ. Alla li juħsib il-ħolqien kollu tiegħu mhux kapaċi juħsib lill-uliedu stess illi huwa sejjaħ għal glorja tiegħu. Infatti Ġesu jispiċċa biex jgħidilna għalhekk tibżawx, l-aħħar darba jgħidilna għad tibżawx. Intom tiswew iżjed minn ħafna għammiela. Kemm? Jekk għammiel dakinhar kien jiswa €1.25 u jien niswa aktar minn għasfur tal-bejt. Niswa forsi €2 għal Alla? X'taħsbu? Hawnhekk għandna understatement ngħidulu bl-Ingliż, understatement trement, sabiħ. Ġesu qed jgħidilna mhux tal tiswew iżjed minn ħafna għasafra tal-bejt, tiswew infinitament aktar. Hija espressjoni vera sabiħa, intom tiswew iżjed minn ħafna għammiela u żgur li niswew aktar ma' ħafna għammiela. Fil-ħsieb talla, fil-pjan infinit talla, Alla ippjana salvazzjoni tremenda għalik, propjament għalik. Alla f'dik bi prezz infinit fuq il-Kalvarju. Alla mmarkak bis-siġil tiegħu l-Ispiritu Santu. Alla wieħed li żommok sa tmiem. Taħseb allura se jarmik? Taħseb li inti ħajħallik tkun vittma ta' xi ħadd int u tmur biex itwassallu l-Evanġelju tas-saltna tiegħu. Dak huwa ir-raġunament ta' Sidna Ġesu. Iridna ta' bilħaq illi nagħtu każ l-inkoraġġiment tiegħu. Iva, is-sitwazzjoni mija xejn faċli, kull min jipprova iwassal l-Evanġelju jaf x'qed ngħid. Mhijiex faċli. Hija sfidanti ħafna u frattant Ġesu jgħidilna tibżawx għaliex iż-żmien għad jagħtina raġun, tibżawx għax il-bnedmin li kapaċi jkunu qegħdew tagħkom jistgħu jagħmlukom ftit ħsara. U daqshekk. U tibżawx għaliex fl-aħħar mill-aħħar ninsabu taħt il-protezzjoni ta' Alla li għandu qalb tajba, Alla ġenerus, Alla li iħarisna skont il-pjan infinit tiegħu. Amen.